Ix-xhieda ta' Mary Claire Farrugia bint id-Direttur Ġenerali tal-GRTU issemmit fiż-żewġ seduti li għaddew waqt li fil-qorti nstema' l-każ ta' Vince Farrugia kontra Sandro Ketkuti. Iżda matul il-jum tal-Erbgħa, Mary Claire Farrugia ma tfaċċatx il-qorti. L-avukati li qed jirrappreżentaw lil Vince Farrugia infurmaw lill-qorti li għandhom bżonn aktar żmien biex jippreparaw il-provi li se jippreżentaw meta bint Farrugia titla' tixhed. Il-Maġistrat Edwina Grima ma kellix għażla oħra ħlief li tipposponi s-seduta għal 25 ta' April. Id-difiża qalet li ma tistax tifhem x'kienet il-problema l-aktar għaliex il-każ jitratta lil missiera u qalet li jissawwa fidejn il-qorti li tara li ma jinħelix aktar żmien. L-avukati Manuel Mallija u Edward Gatt li qed jidhru għal Sandro Ketkuti saħqu li l-Avukat Ġenerali għandu jirregola l-pożizzjoni tiegħu fuq il-provi li kienu preżentati s'issa u mhux fuq dawk li għad baqalhom jiġu preżentati. Fi kliemhom skont il-provi li ppreżentat il-prosekuzzjoni, Sandro Ketkuti mhux qed jiffaċċja akkużi ta' attentat taqtil, iżda li kkawża ġrieħi lil Vince Farrugia meta aggredih. Sandro Ketkuti qed iwieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. Intant il-qorti ma laqgħetx it-talba tal-avukati ta' Vince Farrugia biex ma jiġux ippubblikati l-SMSs li kienu ntbagħtu meta seħħ il-każ. F'wieħed minn dawn l-SMSs bint Vince Farrugia Mary Claire qalet li l-missiera li talbet lill-konsulent Anthony Samuel li qabel kellha relazzjoni miegħu biex jagħmel scan speċjali fuq il-kustilji ta' missiera u dan speċifikament għal każ fil-qorti u mhux għal raġunijiet mediċi.